Il-Ministeru għall-Enerġija flimkien mar-regolatur għas-servizzi tal-enerġija u l-ilma ħabbru il-proċess għas-sejħiet għall-offerti għall-installazzjonijiet ta' enerġija rinnovabbli b'ontijiet aktar vantaġġjużi u kapaċità akbar għal din is-sena. F'konferenza l-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru responsabbli Mirjam Dalli intqal li mill-ġimgħa se jinfetaħ il-proċess biex investituri ikunu jistgħu jitfu l-offerti tagħhom għall-installazzjonijiet ta' enerġija rinnovabbli għal proġetti ta' sistemi ta' kobor minn 40 kilowatt sa megawatt qed ikunu allokati 15 il-megawatt. It-teħid ta' din il-kapaċità tfisser li l-pajjiż jiġġenera biżżejjed enerġija nadifa għal 5500 dar. Għal sistemi ikbar minn megawatt il-Gvern irdoppja l-allokazzjoni disponibbli għal 38 megawatt. Dan ifisser li jekk il-massimu jiġi allokat u installat il-ġenerazzjoni ta' enerġija nadifa li tinħoloq tkun biżżejjed għal madwar 14,000 dar. Hawnhekk ġie spjegat kif il-Gvern qed jinċentiva l-użu rinnovabbli kemm għan-negozji kif ukoll għall-familji. B'dawn l-iskemi qed tiġi offruta lotja ta' 3,000 euro għal persuni li jridu jinstallaw sistemi ta' pannelli fotovoltaiċi u jibbenefikaw minn feed-in tariff ta' 10 ċenteżmi u 5 millesmi għal kull unit għal 20 sena. Skema oħra intiża favur aktar installazzjonijiet ta' batteriji l-ħażna ta' enerġija fejn irdoppjat l-ammont għal 7,200 euro. Il-Ministru Dalli qalet li b'dak li ġie installat f'dawn l-aħħar 4 snin qed tiġġenera biżżejjed enerġija nadifa għal 32,000 dar. Nemmen li għandna l-potenzjal li nagħmlu iktar, jiġifieri l-policy tagħna hija li nħarsu issa lejn il-potenzjal tal-baħar ħalli dak ikompli jgħinna, nżidu l-persentaġġ ta' rinnovabbli, però rridu nagħmlu wkoll iktar biex nżidu rinnovabbli fuq l-art tagħna minkejja l-limitazzjonijiet ta' art li għandna. U allura dan il-pakkett li ddiskutejnieh ukoll ma' stakeholders differenti huwa iktar ambizzjuż imma iħajjar iktar lill-investituri biex imorru għal proġetti ta' enerġija rinnovabbli u wkoll għal ħażna tal-enerġija fil-batteriji li hija importanti ħafna għal-pajjiż kollu kemm hu. Fil-konferenza l-aħbarijiet intqal li se jkun hemm 4 sejħiet differenti għall-applikazzjonijiet li jintemmu sa Novembru li ġej u wieħed jista' jsib aktar informazzjoni fuq is-sit rews.org.mt.